Is-sibt filgħodu bosta dilettanti tal-ajruplani rħewla lejn ħalfar u ħalsafi biex jaħtfu l-opportunità u jaraw mill-qrib werja statika mill-isbaħ ta' ajruplani tal-Patrouille Swiss, Flying Bulls Display u Red Arrows. Attrazzjoni tant mistennija din is-sena kienu ir-Red Arrows li huma parti kbira mill-wirja tal-ajru għal Malta International Air Show li qed jittella fuq jumejn. Minn barra l-wirja statika li ħafna segwew mill-qrib fis-satejn ta' wara nofsinhar, bosta inġemgħu f'San Pawl il-Baħar biex x'imkien mal-familja tagħhom isegwu show tal-ajru mill-isbaħ. Kien spettaklu mistenni minn bosta persuni kif ta' kull sena id-dilettanti tal-ajruplani u anke dawk tal-fotografija jkunu waċċana għal attività bħal din. Il-Malta International Air Show minn dejjem kienet popolari kemm mad-dilettanti tal-avjazzjoni Maltin kif ukoll mat-turisti li jiġu jżuru pajjiżna matul ix-xahar ta' Settembru. Ix-show prinċipali se jittella l-ħadd wara nofsinhar li se jiġi segwit minn biżwiet l-Akwarju Nazzjonali f'San Pawl il-Baħar. Dan apparti li l-pubbliku jista' jara l-ajruplani li qed jieħdu sehem ipparkjati nhar il-ħadd bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar minn Ħal Farruġ u Dimles Sar Techniques u minn Safi Aviation Park.